700 tunellati ta' skart goff intefa f'imħażen fil-Marsa minflok ma ġie esportata trattament dan seħħal diversi snin taħt amministrazzjoni preċedenti. Britratti li pubblikati l-gazzetta kulħadd juru sitwazzjoni li kienet ħallit tiżviluppa l-bosta snin u l-waslet biex l-Wasteserv ma kinitx qed tosserva dak mitlub minn regoli serji ta' maniġjar tal-iskart. L-imħażen fil-Marsa kellhom jitbatlu u l-iskart huwa mqassam f'ċentri tal-iskart goff. U dan qed isir sakemm eventwalment l-iskart ikun esportat. Bil-proċess tal-esportazzjoni jiswa lill-Wasteserv madwar 150,000 euro. F'kummenti mal-gazzetta kulħadd il-kap eżekuttiv tal-Wasteserv Tonio Montebello iddeskriva din il-problema bħala waħda massiva kif fuq kollox jirriżulta minn ritratti pubblikati. Tonio Montebello rimarka kif anke biex naħa l-iskart unġar minn post tal-ieħor intefqu flejjes kbar u li saħaq li setgħu intużaw għal affarijiet oħra. B'kuntrarju għal din is-sitwazzjoni tal-passat, illum il-Wasteserv qed taħdem b'mod differenti e kif kull sena qed talloka mal-200,000 euro biex l-iskart ta' tagħmir elettroniku u elettriku jintbagħat ta' trattament f'ċentri ta' riċiklaġġ u ta' kontroll ta' tniġis. Barra minn hekk il-Gvern qed jintroduċi direttiva li se tippermetti proċess aktar effiċjenti ta' esportazzjoni ta' dan it-tip ta' skart. Dan għaliex se jkunu l-manifatturi jew l-importaturi ta' dawn il-prodotti li se jieħdu ħsieb il-fondi tal-esportazzjoni meta dawn isiru skart.